Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa stqarrija tal-Kummissjoni Ewropea indikat kif Malta kellha l-ogħla livell ta' konfidenza ekonomika madwar l-Unjoni Ewropea, issa kien imiss stqarrija tal-Eurostat biex turi kemm sejjer tajjeb il-kummerċ f'pajjiżna. Din l-istqarrija qalet li Malta kellha tielet l-akbar żieda fil-beħ mill-ħwienet matul ix-xahar ta' Mejju. Barra minn hekk, l-istess statistika Ewropea turi kif matul l-aħħar 6 xhur dejjem kien hemm żieda fil-beħ mill-ħwienet meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena ta' qabel. F'ċertu xhur bħal f'Jannar u f'Marzu, Malta kellha l-ogħla żidiet madwar l-Unjoni Ewropea b'żidiet ta' madwar 13%. Fis-stqarrija tal-Gvern intqal li realtà tal-andament ekonomiku toħroġ ċara wkoll mill-fatt li f'Mejju għall-ewwel darba fl-istorja id-depożiti tal-familji tagħna ma' banek lokali qabeż il-figura rekord ta' 9.5 biljun euro. Dan meta fi żmien il-bidla fl-amministrazzjoni id-depożiti kienu jlaħqu 7.7 biljun euro biss. Intqal id-deċiżjoni tal-Gvern li jnaqqas ir-rata ta' taxxa kif ukoll li jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma flimkien mal-prezzijiet baxxi tal-fjuwil qed iżidu l-poter tal-akkwist tal-familji tagħna.